Id-dibattitu dwar l-estimi finanzjarji tal-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern kien ikkaratterizzat mill-kritika li għamel id-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono u mill-mod kif il-Ministru Carmi Bonnici ipprova jirribatti l-kritika li saritlu. Franco De Bono qal illi fil-qasam tal-ġustizzja hemm bżonn li l-affarijiet jiċċalqu. Dan għaliex fi kliemu l-affarijiet jinsabu mexjin bil-mod. U jekk is-sistema kif inhi tkun miexja, allura wieħed jgħid isma' mixjin. Mixjin. Imma maħniex mixjin. Jew mixjin bil-mod, ħalli ma ngħidx maħniex mixjin. Franco De Bono li telaq mill-Parlament qabel temm l-intervent tiegħu Carmi Bonnici esprima d-dispjaċir tiegħu għal kummenti li kien għamel Carmi Bonnici fil-gazzetti matul is-sajf li għadda fejn nipprova jnaqqas l-importanza tad-dritt tal-assistenza legali waqt l-interrogazzjoni. Però mbagħad ħej, jiena ma nippretendix li nsib dikjarazzjonijiet illi sibt fit-Times tal-21 u 22 ta' Lulju ta' din is-sena ma nippretendix jiena dejjem faħħart l-operat tal-Ministru u l-Ministru jafu dan. Qabel sib dawn id-dikjarazzjonijiet. Fl-intervent tiegħu l-Ministru Carmi Bonnici irribatta dik li huwa ddeskriva bħala l-impressjoni li tipprova tingħata li fil-Ministeru tiegħu l-affarijiet mhux qed jiffunzjonaw. Jiena nwieġeb għalihom bil-mod kawt tiegħi, jiena mhix bniedem impulsiv, mhijiex bniedem illi nitlaq niġri fl-affarijiet tiegħi imma nieħu l-affarijiet bil-kalma għax nemmen dejjem li ż-żejt jitla' fuq l-ilma. Il-kellim ewlieni laburista l-Intern Michael Falzon semma s-sitwazzjoni fil-ħabs fejn il-problemi saru ir-regola u rutina ta' kuljum b'nuqqas ta' gwardjani u bl-ammont ta' droga li tkun hemm fil-ħabs. Michael Falzon ikkritika wkoll il-Gvern dwar il-kwistjoni tal-ID cards fejn għal sen oħra jidher li din is-sitwazzjoni se tibqa' mhux indirizzata u dan għaliex il-Gvern alloka biss 10,000 euro għal dan il-qasam. Il-kellim ewlieni laburista l-Ġustizzja José Herrera qal li l-kwistjoni tad-dewmien fil-qrati saret allarmanti fejn diversi persuni qed jitolbu lill-Kamra tal-Avukati biex iresqu rikors ħalli jbidlu l-imħalfin jkunu qed jidhru qudiemhom. José Herrera deskriva din is-sitwazzjoni bħala kriżi waqt li semma kif fil-qorti hemm l-1000 każ li ilhom 18-il xahar jistennew sentenza, b'każ minnhom ilu jkun differit għal deċiżjoni finali sa mill-2004.